Bonġoj kulħadd, grazzi li għalqajtu din l-istedina fi żmien daqshekk qasir. Il-bieraħ fil-għaxija fl-10:09 u ġiex minuti, il-Korp tal-Pulizija ħareġ stqarrija dik bin-numru 431 ta' Melvin Tewma. Dalgħodu f'inqas minn 12 siegħa qegħdin hawnhekk aħna biex nagħtukom iktar dettalji dwar dan il-każ. Xahar ilu hekk wett u dak li wedna se nkomplu nwettquh. Nemmnu li l-Korp tal-Pulizija irid ikun korp li jkun eqreb lejn il-pubbliku, eqreb lejn il-medja. U allura illum f'inqas minn 12 siegħa qegħdin hawnhekk biex intukom aktar dettalji dwar dak li ġara l-bieraħ. Ser biex l-ewwel nelenka ftit dak li ġara u dak li seta ġara anke qabel. Fil-fatt kienu fid-9:09 ta' filgħaxija fejn il-Pulizija sabet lil Melvin Tewma b'sikkina f'idu l-leminija fil-kamra tas-sodda bi ġrieħi fonqu, ġrieħi serji fonqu. Kellu multiple wounds taħt il-kustilji tal-lemin, waħda minnhom fonda, waħda ċentrali u kellu wkoll ġrieħi fuq il-pols tax-xelluk. Immedjatament ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa, il-Maġistrat Estrid Mej Grima, fejn dina ħatret inkjesta. Bħalma ħriġna fl-istqarrija l-bieraħ, l-ewwel indikazzjonijiet huma li s-Sur Tewma prova iweġġa' lilu nnifsu. Il-feriti li sibna huma tal-inqas l-investigaturi esperti tagħna u anke dak li sta nikkonstataw minn fuq ix-xena tar-reat li dawn huma self-inflicted wounds.
ma rajna ebda minn dawk li jissejħu defensive wounds. Anka it-titjir tad-demm li nstab fuq il-post kien titjir ikkonċentrat li allura turi li ma kien hemm ebda struggle. Irrid ngħid ukoll li ħadd fil-blokka tal-appartament inkluż il-pulizija li kienu għassa ma sema ebda kommozzjoni. L-aperturi ġewwa kienu kollha magħluqin għajr il-bib tal-gallerija kif ukoll tieqa fil-kċina li tagħti għax-xaft. Immedjatament Melvin Teuma ttieħed l-isptar fejn ġie operat b'urġenza. L-istħarriġ kif għadna l-bieraħ għadu għaddej u dan huwa mmexxi mill-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan. X'wassal għas-sejba ta' Melvin Teuma? Fil-fatt kienu għal-ħabta ta' 9 u 13 minuta li l-avukata ta' Teuma, Dr. Kathleen Grima, għamlet kuntatt mal-Ispettur Keith Arnaud, preżenti miegħi, fejn informatu li kull tentattiv biex taqbad il-Teuma kien għal xejn. Dan kien hemm drabi oħra li pruvat taqbdu fil-fatt fil-passat u s-sur Arnaud kien jagħmel kuntatt mal-Pulizija biex jikkonferma li kollox kien sew. Irrid ngħid li hawnhekk is-sur Arnaud għamel kuntatt mal-Pulizija li kienu għassa miegħu, is-sur Teuma kien ikollu kuljum, għandu kuljum fil-fatt żewġ pulizija assenjati miegħu għal close protection. Kull fejn imur dan ikollu daw iż-żewġ pulizija miegħu u jirkbu fil-vettura Melvin Teuma jirkeb fil-vettura mal-uffiċjali tal-Pulizija. Dawn fil-fatt malli daħlu ġewwa sabu lil Teuma fl-istat indikat qabel. Irrid ngħid li l-Pulizija daħlu għaliex fl-istess waqt fid-9:30 waslet il-partner ta' Teuma flimkien ma' omma u t-tifel tagħha li allura fetħet il-bieb biex sajna il-Pulizija daħlet ġewwa. Ġodda l-appartament Teuma kien joqgħod mal-partner tiegħu mat-tifel u il-partner tiegħu. Dawn fil-fatt ħarġu kollha kemm huma fis-27 ta' filgħaxija u rritornaw fid-9:30. Huwa baqa' d-dar huwa fil-fatt stabilejna li kienet normali li l-mara toħroġ dak il-ħin. U qabel ħarġet Teuma insista mal-partner tiegħu sabiex di tuħu ċwievet magħha għaliex kien beħsiebu jorqod ftit. Minn dak li ġie konstatat allura jidher li Melvin Teuma fil-ħin tal-inċident kien waħdu id-dar. Ma nstabu ebda evidenza ta' xi taqlib u rrid jingħad ukoll li s-sur Arnaud wieħed mill-ewwel li kien fuq il-post tal-inċident irnexxielu anke jitkellem ma' s-sur Teuma u saqsih speċifikament jekk għamilu xu dan il-ħsara fuq ġismu jew jekk kienx hemm xi ħadd li se tagħmilulu. U fiż-żewġ ċirkustanzi bil-mod kif seta' is-sur Teuma irrisponda li kienu li għamel dan kollu u li ma kien hemm ħadd iktar involut. Dan kollu Melvin Teuma għamlu quddiem il-preżenza tal-paramediċi. Nerġa' ngħid, minkejja dan kollu l-investigazzjoni ta' għadhom għaddejjin. U allura kwalunkwa evidenza, kwalunkwa dokumentazzjoni li l-Pulizija sabet fuq il-post ġie elevat u ħajkun eżaminati fl-inkjesta. U fil-fatt fost oħrajn ġew elevati mobile phone allegatament użat minn Melvin Teuma u dak tal-partner tiegħu. Fil-fatt jirriżulta li Melvin Teuma telaq mingħand l-avukati tiegħu fis-6 ta' filgħaxija u ritorna id-dar immedjatament. Kien joqgħod fit-tielet solar ta' dil-blokka ta' 8 appartamenti. Kif spjegajt qabel, dan kellu close protection. Close protection mill-Pulizija ta' l-Special Intervention Unit, però wkoll apparti daw it-tnejn kellna 2 oħra li jkunu għassa mal-bib prinċipali tal-blokka.
wieħed mal-bib prinċipali u ieħor fil-livell -1 huwa il-basement. U dan għal fatt li mill-basement min jidħol hemmhekk vettura jista' jaqbad il-lift u jitla' fuq. Kull moviment kien jiġi logjat u fil-fatt dan ir-reġistru li għandna żewġ reġistri fil-fatt wieħed fil-basement u wieħed fil-bib prinċipali huma parti llum ingħataw lill-maġistrat bħala parti mill-inkjesta. Din hija l-informazzjoni li kellna sal-bieraħ filgħaxija. L-informazzjoni ma nbidlitx. Li nista' ngħidilkom li Melvin Tewma ġie operat b'urġenza, qiegħed f'qagħda stabbli, però dak li ġie kkomunikat il-bieraħ għadu jgħod sal-lum li mill-ewwel analiżi li għamlet il-pulizija jidher li dan huma self-inflicted wounds. Jiena f'dan l-istadju nitlobkom tgħaddu għall-mistoqsijiet tagħkom, tifhmu wkoll li dan huwa l-iktar li nistgħu nikkomunikaw magħkom f'dan l-istadju. Tajnikom ix-xenarju li sibna u nfurmajnikom ukoll għaliex il-pulizija tisħaq li dawn il-ħsara fuq il-ġisem ta' Melvin Tewma allegatament għamilhom huwa innifsu. Dispost inwieġeb id-domandi tagħkom. Grazzi. Iva, jiena l-informazzjoni li għandi hija li ma kien hemm ebda attentat qabel. Il-pulizija għandha xi raġuni għalfejn tissuspetta li l-uffiċjali tal-Asta ma Tewma ma kinux qed jaqdu dmirhom u meta se tkun qed iġiebu l-Joint Investigative Team tal-Lum. Mela, żewġ mistoqsijiet għamilt li ħanwiġ bek it-tnejn li huma. Nerġa' ngħid, le, f'dan l-istadju ma narawx li l-pulizija b'xi mod naqsu. Melvin Tewma rridu nifhmu li kellu l-privatezza tiegħu. U aħna il-protezzjoni li ngħatatlu u li għadha tingħatalu dejjem kienet sal-bib ta' barra. Irrid ngħid li fil-bidunet kellna pulizija fuq ġewwa u kienu għan nifsu li ħass il-privatezza tiegħu li qed tiġi invażata u konna wara li konna ġejna affiċinati mill-avukati tiegħu li l-pulizija waqfet sal-bib ta' barra. Però kull darba li Melvin Tewma ħareġ mill-bib ta' barra biex imur f'xi post jew ieħor, dan kien dejjem jirkeb fil-vettura tal-pulizija bil-protezzjoni tal-pulizija. Kull moviment li kien ikollu, is-Sur Arno kien jiġi infurmat accordingly. Fuq il-Joint Investigation Team. Irrid jingħad li sa mill-bidunet ta' dawn l-investigazzjonijiet li huma investigazzjonijiet attivi. Llum l-investigazzjoni tal-Pulizija mhumiex biss fuq l-omiċidju li għallu nikkonferma li għad hemm l-investigazzjonijiet għaddejjin, però wkoll hemm investigazzjonijiet għaddejjin fuq numru ta' każijiet li ħarġu mill-investigazzjoni tal-omiċidju. U dan anka għal fatt li il-Pulizija qed tinvestiga qed tanalizza numru ta' dokumentazzjoni li qed tinstab fid-devices li ġew elevati fil-kors tal-investigazzjonijiet tagħha. Sa mill-bidunet il-Europol kienet parti u għada parti mill-investigazzjoni tal-Pulizija. Jiena ngħid li f'dawn l-investigazzjonijiet kemm fl-omiċidju kif ukoll fl-investigazzjonijiet l-oħra li ħarġu minn din l-investigazzjoni, aħna u l-Europol intrinsikament ħaġa waħda. It-talba għal-ġiet, għal-Joint Investigative Teams. Jiena dwar dit-talba ikkomunikaj dirett fl-ewwel ġranet tiegħi mal-Europol. U anka fuq direzzjoni tal-Europol, f'dan l-istadju jidher li il-ġiet jew kwalunkwe ġiet m'hemmx xilħaq l-għanijiet tiegħu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar x'inhu ġiet? Ġiet huwa fejn għandek common objectives għal pajjiż, għal iktar minn pajjiż wieħed membru tal-EU b'numru ta' eċċezzjonijiet. Mhijiex biss
Malta li trid tipparteċipa fil-ġid, irid ikun hemm il-benefiċċju għal stat ieħor. F'dan l-istadju bil mal-Europol, fuq suġġeriment tal-Europol stess, qed naraw li ġid ma joffri ebda soluzzjoni. Imma x'inhu ġiet l-għanijiet tal-ġid qed jintlaħqu mit-task force. Din hija task force inwaqfa sa mill-2017, hija task force bil-parteċipazzjoni tal-Europol, hija task force bil-parteċipazzjoni ta' entitajiet oħra, inkluż is-Servizz Malti għas-Sigurtà, u allura hawnhekk qed ngħidu li hawnhekk għandna l-entitajiet kollha, inkluż supranational institution bħal-mija il-Europol, li hija flimkien qed naħdmu għal lan wieħed. Lan li jiġu solvuti kemm l-omiċidju fl-intir tiegħu kif ukoll l-investigazzjonijiet l-oħra. Iċ-ċirkustanzi jinbidlu, il-korp tal-Pulizija huwa miftuħ għal kwalunkwa possibilità ta' ġid, però ġa ngħidilkom. Il-Europol f'dan l-istadju qiegħda tajt li m'hemmx bażi għal ġid. Melvin Tewma, l-ewwel nett, is-sigurtà ma' Melvin Tewma ttieħdet mill-Pulizija stess. Id-deċiżjoni li jkollu s-sigurtà miegħu ħadd ma talabinna, il-Pulizija kienet li ipprovdiet din is-sigurtà miegħu minn jedda. Naturalment, Melvin Tewma illum huwa bniedem ħieles. He's a state witness, għandu l-proklama, naħseb il-kol kemm aħna nifhmu li dana għandu l-privatezza tiegħu. F'ebda moment aħna ma kellna indikazzjonijiet li dan kellu xi suicidal thoughts. U allura sal-bieraħ il-protezzjoni li ngħatatlu kienet sal-bib tad-dar. Mela. Il-bieraħ Melvin Tewma kienet l-avukati tiegħu bi-preparazzjoni għal il-kompilazzjoni ta' dalodu. Tajjeb. Dak il-ħin l-avukata tiegħu tal-inqas l-informazzjoni li għaddiet lis-Sur Arnaud, ir-raġuni li ddiet taqbdu kienet biex tagħmlu kuraġġ għal għaxxi tal-lum. Tajjeb, din hija naturali li bniedem li qed jaffaċċja dat tip ta' grilling tagħmillu kuraġġ. Le, CCTV cameras m'hemmx fil-blokka, però hija blokka li il-Pulizija kienet qiegħda tillogja kwalunkwa dħul u ħruġ. Nista' ngħidilkom ukoll li aħna rċivejna anke complaints mant residenti tal-blokka li ma kinux qed jieħdu pjaċir bil-preżenza tal-Pulizija. Li kull darba qed nillogjaw id-dħul u l-ħruġ tagħhom. Daqstant il-Pulizija kienet qed tagħmel xogħla u nerġa' ngħidilkom li f'ebda mument la l-Pulizija u laqqas ħadd mir-residenti ma sema ebda kommozzjoni. U għandniex ebda indikazzjoni li fil-post seta' kien hemm xi forma ta' struggle bejn żewġ persuni jew aktar. Jekk ma jidilli għattilkom li Melvin Tewma instab fil-Kamra tas-Sodda u id-dem instab konċentrat fil-Kamra tas-Sodda.
Mela, ħanibda mill-aħħar waħda. Jiena dar ritratt tal-ħabel ġi modelli li ftit tal-ħinilu, tajjeb, għad trid nagħmel il-verifiċi dwar dan. Naturalment, il-Pulizija tinvestiga, m'għandix wisq iktar dettali kien ftit tal-minuti ilu li jiena ġie fil-possess tiegħi. Dwar CCTV, fil-fatt Melvin Tewma dan kien appartament tiegħu, ma kienx il-Pulizija li sabitu. Il-Pulizija li tagħmel huwa li tagħmel risk assessment biex tara tassigura s-sigurtà mill-salbib ta' Melvin Tewma. Dik is-sigurtà ġiet provduta li kif għattilkom. Kien hemm żewġ entraturi għal blokka u żewġ entraturi kienu ġew sikuri. Ma ninsewx li kellna żewġ pulizija mal-entraturi u żewġ pulizija oħra close protection miegħu li daw kienu roaming dejjem ġo l-indana. Fuq ix-xhieda tiegħu tal-lum. Jiena aħna bħala korp tal-pulizija qegħdin hemmhekk biex naraw li l-ġustizzja ssir u ssir fl-intir tagħha. Dwar il-preżenza o meno ta' dawk ir-recordings, illum il-prosekuzzjoni kellha teseb ixxi nota magħmula mill-Europol għaliex dawk l-extractions saru mill-Europol u mhux mill-Pulizija Maltija, għattilkom qabel dawn l-investigazzjoni qed isiru hand in hand mal-Europol. Jidher li kien hemm sitwazzjoni fejn seta kien hemm ċertu file formatting ħażin, tajjeb, però żgur li l-prosekuzzjoni u f'dal każ hand in hand mal-Europol qatt ma riedet taħbi xi ħaġa. Tajjeb tantu hekk li dawn id-dokumenti, li dawn il-files kienu esebiti fl-atti tal-każ. Il-recording instabu, tajjeb, jidil it-8 u xek. Skużi. Ekku, daw kienu hemmhekk. Hija issue li mhux dejjem setgħu raw. Sa b'xi mod id-difiża rathom, il-qorti ma setax taqrom sa dakinhar, illum għandna spjegazzjoni għalfejn ġara dan. Iva, l-pulizija semgħathom. Jiena naturalment il-pulizija aħna sal-bira stess, jiġifieri konna qegħdin f'diskussjoni, tajjeb biex dak li hemm istemaw għall-ewwel darba ġie konnessjoni tagħna sa f'daw l-aħħar ġranet minn meta smajna daw ir-recordings, tajjeb il-pulizija qed se tkompli bl-investigazzjoni tagħha fuqhom. Allura f'dan l-azzjoni skonx tifhem b'azzjoni, azzjoni tfisser li titkellem ma' persuni li jinstemaw jgħidu ċertu diskors, tajjeb dak huma kollha azzjonijiet li l-pulizija kienet qiegħda tieħu f'daw l-aħħar ġranet. U ħankomplu nieħdu fil-ġranet li ġejjin. Ma fiex taħħar waħdek jogħġbok. Mela, ħanibda mill-ewwel waħda fuq Vince Muscat. Vince Muscat illum huwa jinsab fl-Aġenzija Korrettiva u allura is-sigurtà tiegħu tispetta lil kap eżekuttiv ta' dik l-Aġenzija. Il-moment li Vince Muscat ikun barra fit-toroq, tajjeb hemmhekk il-pulizija tagħmel is-safeguards neċessarji f'dak il-każ. Fuq is-sigurtà tal-post, tajjeb il-pulizija għamlet ir-risk assessments tagħha u abbażi ta' ir-risk assessment provdejna 4 pulizija round the clock. Ġifieri hawnhekk nerġa' ngħidilkom il-kwistjoni tidher li huma self-inflicted wounds, jiġifieri kwalunkwe security li seta' kien hemm ma kienet se twassal għal xejn. Irridu nirrispettaw u naħseb kollha kemm aħna nifhmu li l-privatezza tal-persuna kienet riedet tiġi rispettata.
Jina, aħna maħna ebda konxi ta' ebda teddit li seta' kellu Melvin Teuma fl-axħar ġranet. Tajjeb, ġviri, u allura bebda mod aħna ma kellna xi allarm partikolari. Qatt ma ħadna xej for granted, però, u allura kull darba li Melvin Teuma ħareġ mill-bib tad-dar dejjem rikeb mal-pulizija fil-vettura tal-pulizija. U s-sur Arno bħala lead investigator fil-każijiet relatati mal-omiċidju, kien dejjem jiġi informat. Għatta qabel, qiegħda fl-istqarrija tal-bieraħ, l-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin, tantu hekk li jiena llum miegħi għandna mhux biss l-Assistent Kummissarju Sammut li huwa nkarigat mill-reġjun rispettiv, però għandna wkoll l-Assistent Kummissarju Gatt li huwa nkarigat mill-iskwadra tar-reati maġġuri li taqa' l-iskwadra tal-omiċidji. F'dal każ però sa issa l-investigazzjoni qed juru li Melvin Teuma allegatament weġġa' lilu nnifsu. Il-moment li ikonna indikazzjoni differenti, ikonna rapporti differenti minn l-esperti tal-qorti, il-pulizija taġixxi accordingly. Jiena b'ebda mod met nara il-bibien u b'ebda mod met nasar għal konklużjonijiet. Aħna qed ngħidu li allegatament Melvin Teuma weġġa' lilu nnifsu u dan bil-mod kif seta' ikkonferma wkoll mas-Sur Arno fil-preżenza tal-paramediċi. Għanibda mill-aħħar waħda. Jiena stess għattilkom li dan kellu ġrieħu fonqu tajjeb taħt il-kustilji tal-lemin u fuq il-pols tax-xelluk. Melvin Teuma huwa lemini, is-sikkina iva instabet f'idejh kif għattilkom, tneħħiet mill-pulizija stess billi qabdu flok li sabu fuq il-post u din hija llum parti mill-inkjesta. Ma fimx il-mistoqsija dwar tibdil f'kundizzjonijiet. X'kundizzjonijiet qed tirreferi għalihom? Jiena ma nafx jekk hawn persuna li kien ikollu kuntatt mod regolari minħabba l-investigazzjoni minħabba l-prosekuzzjonijiet fil-każ huwa l-Ispettur Arno, ġifieri ma nafx jekk is-Sur Arno mhix xi ħaġa li ġiet ta' kondizzjoni tiegħi. Ħabba l-ġrieħ imma tfajġew. Mhux qabel il-każ, le sorry. Sorry, fimt li qed tirreferi għal qabel il-każ. Le, jiena aħna sa dalgħodu iċċekkjajna mal-Istar Mater Dei, jekk f'dan l-istadju kif qed taraw jiena għandi il-mobile qiegħed fuq play mode, fuq flight mode, ġifieri din l-informazzjoni f'dan il-mument waqt li qegħdin fil-press conference m'għandix. Però jiena nista' ngħid li Melvin Teuma il-kundizzjoni tiegħu kienet waħda gravi. Iva, kif għattilkom, il-mobile phones ninstabu ġew elevati, 2, kemm tal-partner tiegħu kif ukoll dak allegatament użat minnu, ebda nota ta' suwiċidju ma nstabet fuq il-post. Mela, dwar id-drogi, ma nstabu ebda drogi on site, Melvin Teuma saqsejti l-aħħar li ġie ċċekkjat. Il-pulizija ma kienux jiċċekkjaw fuq Melvin Teuma. Il-pulizija malli rċivit
il-konsern tal-avukata tiegħu fil-frattemp waslet il-mara u daħlu flimkien. Ma kienx prassi li kultant ħin Melvin Teuma jiġi ċċekkjat. Nifmu, però jekk jogħġobkom li Melvin Teuma ma kienx qiegħed arrestat. Il-pulizija kienet qed tipprovdilu sigurtà u mhux li tara li jkun arrestat. Dwar ir-recordings bdew jinstemaw issa riċenti, is-seduta l-aħħar waħda kienet il-ġimgħa l-oħra minn dakinhar il-pulizija qed tagħmel xogħla biex mal-Europol biex tifhem x'seta ġara f'daw ir-recordings u l-aħħar ġranet bdiet tisma' ir-recordings. Naturalment, hemm 8 recordings, hemm ammont ta' ħin, inserħilkom raskom li kwalunkwa investigazzjoni li għandha ssir ser tkun qed issir dwar ir-recordings u kwalunkwa ħaġa oħra li tirriżulta fl-investigazzjonijiet. Nerġa' ngħidilkom, aħna s-sigurtà li konna qed nipprovdu ma' Melvin Teuma kienet mill-bib il-barra. Melvin Teuma ma kienx joqgħod id-dar waħdu, kellu l-familjari tiegħu. F'ebda mument aħna ma kellna indikazzjoni li dawk l-affarijiet li xed dwarhom Melvin Teuma b'xi mod kienu qed jiggravaw. Allura aħna bħala pulizija s-sigurtà kienet mill-bib il-barra miegħu. Skużi? Biex nagħmlu xiex? Nerġa' ngħidilkom, konna fil-fatt mill-bib il-barra aħna konna Melvin Teuma kien ikun mhux akkumpanjat ġol vettura tal-pulizija, ġifieri sigurtà aktar mek ma stajniex nipprovdulu, però dana tifhmu li aħna ma nistgħux nidħlu fil-kamra tas-sodda ta' Melvin Teuma, ma nistgħux nidħlu fil-kamra tal-banju ta' Melvin Teuma, il-privatezza ġewwa kienet privatezza ta' Melvin Teuma. Jiena bħalma għattilkom qabel, hemm investigazzjoni għaddejjin, jiena f'dan l-istadju dwar iktar dettalji dwar l-investigazzjoni nixtieq li l-pulizija titħalla fil-libertà tagħmel ix-xogħol tagħha, però għall-mistoqsija tiegħek il-pulizija ma jirriżulta li sa dal-ħin li kien hemm ebda foul play minn terzi persuni, ħadd inkluż il-pulizija li kontinwament qassa mal-bib ta' Melvin Teuma ma semgħu xejn u anke ġewwa l-indikazzjoni huma li ma kien hemm ebda taqlib jew xi movimenti minn terzi persuni. Plus infakkarkom l-indikazzjoni li ta' Melvin Teuma huwa nnifsu bil-mod kif seta li juru li allegatament kienu li għamel ħsara lilu nnifsu. Jien ringrazzjakom li attendejtu, ħankunet il-korp jekk ikun hemm xi żviluppi sejjer jerġa' isejjaħ xi press conference oħrajn jew joħroġ sqarrijiet skont il-każ. Żgur li l-weda tiegħi li ħajkun korp eqreb lejkom, eqreb lejn il-pubbliku il-weda ħanżommuha. Grazzi ħafna.